Bħala parti miċ-ċelebrazzjoni tal-105 anniversarju mit-twaqqif tal-Partit Laburista, il-banda tal-istess partit taħt id-direzzjoni ta' Maestro David Aġus tellet kunċert spettakolari bis-sem ta' numru ta' artisti rinomati Maltin li interpretaw ukoll ta' siltiet famużi. Waqt il-kunċert kien sold out min jimsew qabel il-banda li din is-sena wkoll qed tfakkar is-97 sena tagħha. Ippreżentat programm mużikali varjat b'taħlita ta' klassiċi, kompożizzjonijiet għall-banda u mużika moderna. Il-kantanti inkludew lil Mary Spiteri, Mark Tonna, Ember, Klinsmann, Dario Bezzina, Fabrizio Faniello, Debbie Sherry, Ozidino, Jessica, Mike Spiteri u l-grupp mara fost oħrajn. Is-serata li ġiet ippreżentata minn Anton Falzon, Antoinette Falzon u Lara Darmanin offrit momenti emozjonanti fosthom b'tislima lill-awtur u poeta mibki Ray Mahoney permezz ta' siltiet mużikali miktubin minnu. Intweraw wkoll dokumentarju qasir ta' Mark Farrugia dwar l-istorja taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista li qed jiċċelebra 30 sena mill-ftuħ tiegħu waqt li l-attività ntemmet b'ratt il-ħajr lejn daw kollha li turisti nħadmu biex isaħħu l-messaġġ u l-valuri tal-Partit Laburista. Il-kunċert ta' darba se jkun qed jintwera fuq l-istazzjon wan f'data li titħabbar iżjed il-qudiem.